Il-ġimgħa l-oħra Xarabank iltaqa' ma' Lea f'Londra. Lil Lea u l-ġenituri tagħha rajnihom jitilqu mid-dar tas-sorijiet f'Londra biex jibdew il-vjaġġ tagħhom lejn l-Amerika għal operazzjoni serja ħafna. Għada kil-bambini ħamurlu għaw l-States l-Amerika għal Texas biex jibda il-kors ta' tifla l-axħar taġi nisperaw. It-tnejn li għadda. Jum l-operazzjoni ta' Lea. Operazzjoni serja ħafna li fiha irid jitneħħa il-kanċer li għandha fl-istonku. Sa dan it-tant, waqt li Lea kienet qed tagħmel operazzjoni fl-Amerika, f'Għawdex fis-santwarju ta' Pinu jinġabru l-familjari ta' Lea u ħafna nies oħra jitolbu għaliha. Din Antonja, in-nanna ta' Lea. L-ewwel morna ta' Pinu, in-nestanzila manki minn irħu l-oħra, ġew kienet ippakjata għall-Knisja, ġew it-tfal tal-klassi tagħha, qalbi ridet tinqasam. U minn hawnhekk irrid nirringrazzja n-nies kollha sew ta' Malta u sew ta' Għawdex għax il-ġurnata ta' tnejn żammawha viru ġurnata speċjali li jitolbu għal-Lea. Fid-dar tagħha, Antonja turina is-sodda ta' Lea, it-toys ta' Lea, il-basket u dak kollu li jfakkara f'Lea. Antonja qatt ma tinsa l-ġurnata tad-9 ta' Diċembru 2008, il-ġurnata li fiha twildet Lea. Meta twildet Lea konna hemmhekk l-isptar. Bdejt ngħajjad kemm niflaħ. Qisu ħadd m'għandu tfal bħalna. Sentejn wara, il-familja ta' Lea tieħu l-aħbar li Lea marida bil-kanċer. Għal-bidu ma stajtx naċċetta. Ma stajtx. Id-dinja lija kienet spiċċiet. Kienet spiċċiet għalija. Għax meta naf li kien anġlu bħal dik, tiġina aħbar bħal dik, u bdet tidqa l-ewwel ħadni għal-Mater Dei, u mbagħad kellha ssibruha il-Great Hall minn Londra, kienet jibsa ħafna. Minħabba l-marda li għandha, Lea ilha aktar minn sena għal kura barra minn Malta. Għal Antonja li ma tistax tara hija diffiċli ħafna. Kemm minna mċaħdin minna. Immissjajnija ħafna id-darba jitgħamilha. Għal dawn l-aħħar xhur, l-uniku kuntatt ma' Lea kien bit-telefon jew bl-internet. Nkun ferħana meta nkellem nkun jisni jirbaħ xi ħaġa x'in nisma' l-vuċi tagħha. Il-familja ta' Lea inħasdet meta qalulhom li l-marda ta' Lea hija marda rari ħafna. Meta tgħid il-marda tagħha li Sirja u jgħidulek qatt ma raw bħala, għidlix sa jibqa' fik. Xejn. Għalija d-dinja kienet spiċċiet. Iżda fil-ġimgħat li għaddew, meta ħadu l-aħbar li l-gvern se jħallas €250,000 għall-operazzjoni ta' Lea, il-familja kollha reġgħet raġġ ta' tama. U għalhekk jagħmel sens li aħna nkomplu nagħtu it-treatment tagħha. U ovvjament ħajkompli jagħti t-trattament illi din it-tifla għandha bżonn għall-kura tagħha. Dik kienet l-ikbar lotterija li Alla sa tajtini. Għax aħna ma stajnax nifordjaw dik is-somma. Żgur. Imma ma setax il-mulej jaqla li grazzja bħal dik. Sa nisperaw wara l-maltemp jiġi l-bnazzi, suppost risqinna l-bnazzi issa. Issa li l-operazzjoni għaddiet buċċ il-ġid, in-nanna u l-familjari ta' Lea
ma jistawx jistennew il-mument li fih se jerġgħu jaraw lil Lea wara xhur twal il-bogħod minnhom. Uff, nannaqa u nannaqa, għax imċaħda minna. Għalija jisa ila ħafna nieqsa minn hawnhekk. Il-ġurnata tagħha twila. Ta' bniedem ikun marrit il-ġurnata tiegħu mhux 24 siegħa. More than that. U dejjem bqajt u nibqa' nitlob lill-Alla li jgħinni fuq din it-tifla. U jtini grazza li ngawdija sakemm indum ħajja. Nisperaw li jisbaħ fil-ħodu xi darba u jċempilija. Ngħidlu jo, ġej lura, ngħidlu jo bid-dumxis. Tina l-grazzja o Madonna biex nifurħu kollha flimkien. Nerġgħu niġu ħdejk nitolbu biex nagħtuk grazzi flimkien. Kun imbirka lejha in-nanna tona. Sakemm Lea għadha tirkupra saħħitha fl-Amerika, in-nanniet, it-tija u ħu Lea jibqgħu jitolbu għaċ-ċkejkna Lea. Għalissa jibqgħu jaħsbu fil-bowsa li Lea bagħtet il-ġimgħa l-oħra. Dik il-bewsa tagħha ma setax tinqala minn xoffitha. U għassa tiġi lura u m'għaddhomx forsi kellna miliet sabja. Nħobbuha ħafna Lea u nisperaw li narawha daqt magħna ħanafsuha.